Feluq is-sena midħul tas-sistema l-ġdida ta' trasport pubbliku, il-Partit Laburista tar reazzjoni tiegħu għal din ir-riforma. Il-kellim Laburista dwar it-trasport Joseph Sammut ta' lista ta' dak li kienet wiedet Transport Malta dwar x'tibdil kellha ġġib ir-riforma. Qal li fil-waqt li kien hemm tibdil għall aħjar bħal fil-mod kif iġibu ruħhom ix-xufiera u fis-servizz fawdex, l-akbar parti tal-wedjiet baqgħu ma tbidlux f'realtà. U ta' dan għandhom wieġbu Transport Malta illi fasslu r-riforma tat trasport pubbliku. Joseph Sammut qal l-ar aspett huwa dak li għalkemm qabel is-servizz kien difettuż wieħed xorta seta' jippjana bejn wieħed u ieħor kemm ser itul il-vjaġġ partikolari. Illum lanqas dan ma jista' jsir. Spiċċajna b'sitwazzjoni fejn x'kien tlaqt taf x'in ħadd tasal id-dar ma tafx. U di żgur ma tawgurax għal weda kardinali li kellna illi insa tisel f'sitwazzjoni fil-karozza tiegħek tħalliha għad-dar. Anzi, kontrarjament spiċċajna f'sitwazzjoni fejn min ma kellux karozza kellu jixtri waħda. Għalfejn għax is-sigurtà tal-ħin hija xi ħaġa importanti. Huwa semma wkoll kif suppost kellu jkun hemm informazzjoni dettaljata dwar il-karozzi permezz ta' SMS, xi ħaġa li ma ġratx. Filwaqt li minkejja dak li kien imwiet, il-karozzi mhux vera li kollha ma jnitzux, il-bandibuses żgur li mhumiex ġodda, filwaqt li trakkijiet oħra huma bla arja kondizzjonata. Semma wkoll kif minkejja li kien imwiet li s-sussidju għat-trasport pubbliku kien ser jieqaf dan żdied b'2 miljun euro. Sammut temm jgħid li dawk li tħallsu l-eluf ta' euro biex faslu din is-sistema għandhom jirrispondu.